In-nefqa tal-Gvern fuq is-servizzi soċjali s-sena li għaddiet laħqet aktar minn €1,600 miljun. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-2025 din in-nefqa żdiedet b'aktar minn €142 miljun meta mqabbla mas-sena ta' qabel. Miċ-ċifri pubblikati joħroġ li żdiedet kemm in-nefqa fuq benefiċċji kontributorji kif ukoll dawk mhux kontributorji. Fil-fatt, aktar minn €106 miljun ta' din iż-żieda marru għal benefiċċji kontributorji. Il-pensjonijiet tal-irtirar irreġistraw l-akbar żieda b'żieda ta' kważi €78 miljun. Fl-istess waqt, nefqa ta' aktar minn €36 miljun żdiedet fil-benefiċċji mhux kontributorji. L-akbar żiediet kienu fl-allowance ta' tfal b'żieda ta' €16 miljun, fil-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja b'żieda ta' aktar minn €9 miljun u fil-benefiċċji marbuta mad-diżabilità. Mill-istatistika joħroġ ukoll li sal-aħħar tal-2025 kien hemm aktar minn 63,800 persuna li kienu qed jirċievu l-pensjoni ta' żewġ terzi, żieda ta' kważi 2,000 persuna fuq sena. Fost il-benefiċċji mhux kontributorji, l-akbar numru ta' benefiċjarji kien fil-benefiċċju għall-għoli tal-ħajja addizzjonali li minnu gawdew aktar minn 107,000 persuna jew familji bidħul baxx jew medju biex jagħmel tajjeb għall-inflazzjoni. L-istatistika turi wkoll li kien hemm żieda ta' ftit aktar minn 2,000 applikant fl-allowance speċjali tal-istudenti postsekondarji waqt li naqsu dawk li jirċievu ċerti benefiċċji relatati mal-mart.